Huwa fatt magħruf li l-faqar qiegħed dejjem jiżdied u din hija r-realtà li ħafna qed iħabbtu wiċċhom magħha. Iżda l-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar jiem ħareġ jiftaħar biċ-ċifri li kienu ppubblikati u li juru tnaqqis marġinali ta' 0.2% fuq is-sena ta' qabel. Dan ifisser li f'termini reali għandna mal-100,000 persuna li jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Dan fil-waqt li l-persuni f'pajjiżna li jinsabu f'xifer il-faqar għadhom il-fuq minn 85,000. Dawn jinkludu persuni li għandhom dħul li ma jaqbiss il-11,000 euro fis-sena u bħala numri ifissru 16.7% tal-popolazzjoni. Net News taqsa lill-Ministru Owen Bonnici jekk jafx kemm kienet il-bidla f'punti perċentwali ta' persuni f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Bil-Ministru jgħidilna li ma kienx ippreparat għal din id-domanda għalkemm fl-istess nifs qalilna li lanqas persuna waħda ma jrid li tkun f'riskju ta' faqar. Imma ġejx hawnhekk b'figuri preċiżi dwar nies jew b'riskju ta' faqar jew faqar, però naċċertak li l-ġlieda kontra l-faqar hija xi ħaġa li rridu nagħmluha kuljum u Gvern Laburista se jkompli jaħdem biex niġu f'pożizzjoni li ma jkunx hawn lanqas persuna waħda, sakemm ma jkunx hawn persuna waħda nibqgħu niġġieldu biex naħdmu sabiex jonqos il-faqar. Fl-istess jum staqsejna wkoll is-Segretarju Parlamentari Elisin Zerafa Ċivelli dwar dan is-suġġett, b'Serafa Ċivelli taħrab kompletament minn din il-mistoqsija. Għandek idea kemm il-bidla f'punti perċentwali kemm hawn persuni f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali? Li naf nirrispondi huwa li kien Gvern Laburista li ħadem qatih sabiex inaqqas il-faqar f'pajjiżna. Diversi esperti fl-aħħar jiem appellaw lill-Gvern immexxi minn Robert Abela sabiex b'diskussjoni fit-tul isib soluzzjoni għal faqar li qed jiżdied ġurnata wara l-oħra, kif ukoll għall-ammont ta' nies li qed jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Robert Abela sa issa għadu ma ħareġ b'soluzzjonijiet konkreti għal ġlieda kontra l-faqar.